Titjira bejn Malta u Għawdex huwa stmat li tieħu madwar kwarta bejn ix-Xewkija u l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. It-titjiriet se operaw bejn is-6 u s-sija ta' filgħodu. It-tluħu l-inżul tal-ajruplani huwa ppjanat li jsir minn rotta apposta biex ma jtirux minn fuq l-irħula fl-akwati. Il-proġett se iwassal biex in-runway eżistenti tiġi estiża l-445 metru sabiex tintuża biss minn ajruplani żgħar. Fil-preżentazzjoni li saret lil boards tal-Awtorità tal-Ippjanar ġie spjegati li dan il-proġett l-ebda art verġni jew agrikola mieħed ittieħed għaliex iż-żona li fiha se jsir il-mitja rurali li fil-passat kien jintrema fiha b'mod illegali skart tal-kostruzzjoni kienet ġiet skedata mill-Awtorità tal-Ippjanar stess biex tintuża bħala mitjar skont il-pjani lokali li kienu nbidlu fl-2006. Intqal dan il-proġett l-ebda bini mhu se jiżdied ma' dak li diġà hemm, iżda ħajsir rinnovar tal-binja illi qabel kienet taqdi funzjoni relatata mas-servizz tal-helikopter. F'rapporti pubblikat sentejn ilu mill-Awtorità għall-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex kien wera li dan il-proġett jistgħu jinħolqu sa 48 impjieg ġdid full-time u jista' jiġġenera valur miżjud dirett kull sena f'Għawdex li kapaċi jħalli fl-ekonomija iktar minn €2 miljun. Qabel ġie approvat il-proġett, is-Sindku tax-Xewkija Simona Refalo ilmentat li ma saritx biżżejjed konsultazzjoni man-nies tax-Xewkija. Dwar dan l-ilment, iċ-Ċermen Eżekuttiv tal-Awtorità Oliver Magro qal dan il-proġett mexa skont proċeduri stabbiliti fosthom perjodu li fih setgħu jsiru l-ilmenti. Stqarrija mill-Ministeru għal Għawdex ikkwotat lill Ministru Clint Camilleri jgħid illi b'dan il-proġett il-Gvern se jwettaq wiegħed elettorali għaliex jara filli Għawdex għandu jibqa' jingħata priorità f'dik li hija konnettività bejn il-Gżejjer. Il-Ministru Camilleri qal li l-GoZo Rural Airfield se iwassal għal ħolqien ta' niċeċ ekonomiċi ġodda f'Għawdex li se jissarfu f'impjiegi ta' kwalità għolja. L-Assoċjazzjoni għat-Turiżmu f'Għawdex u l-Kamra tal-Kummerċ Awċija wkoll esprimew sodisfazzjon dan il-proġett ġie approvat mill-Awtorità tal-Ippjanar. Fi stqarrija ma esprimew ruħhom fiduċjużi illi b'dan il-proġett ħadd iżdied il-konnettività bejn il-Gżejjer li se twassal għal opportunitajiet ġodda ta' xogħol. Appellaw lill-Gvern sabiex juri rida politika u jwettaq dan il-proġett.